Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 26 ta' Frar. Nilqakom għal qudiesa r-Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmid. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jitkellem dwar ir-rabja fil-qalb u kif din tista' tikolna minn ġewwa u tmarradna. Jgħidilna li l-ħniena hija l-mediċina kontra r-rabja. Mulej, għatina l-kuraġġ inwarbu minna l-ħsibijiet u x-xewqat li jistgħu jkunu ta' ħsara għalina u għall-oħrajn. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Int li oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li l-fideli tiegħek jitħejjew kif jixraq għal-festi tal-Għid biex aħna li b'qalb imħeġġa il-qajna li rrażnu l-ġisem f'dawn il-jiem tar-Randan niksbu minn dan it-taħriġ frott kbir fir-ruħ ta' kulħadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Jekk il-bniedem ħażin jerġa' lura minn ħtijitu kollha li jkun għamel u jħares il-liġijiet kollha tiegħi u jagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja u jgħix u ma jmutx. Ebda dnub milli jkun għamel ma fakkarlu u jgħix minħabba fil-ġustizzja li jkun għamel. Forsi jintoġobni l-mewt tal-bniedem il-ħażin, oraklu ta' Sidi l-Mulej. Mhux aktar joġobni li jerġa' lura minn traqatu u jgħix? Iżda mbagħad forsi se jgħix il-bniedem ġust jekk jerġa' lura mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażin kollu li jagħmel il-bniedem il-ħażin? Ebda wieħed mill-emejjel tajba tiegħu ma nfakkarlu u minħabba l-qerq li jkun għamel u l-ħtija li fiha jkun waqa' huwa jmut. Intom tgħidu, mhix sewwa l-imġiba tal-mulej? Issa jsimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhix sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażin u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu jkun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja u jisalva ruħu. Għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Qassam responsorjali ngħidu flimkien, jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej min jista' jżomm sħiħ. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej min jista' jżomm sħiħ. Min eħlar tinsejjaħlek mulej. Isma' Sidi l-leħen tiegħi. Ħajkunu widnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħnina flimkien. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej min jista' jżomm sħiħ. Jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej, Sidi min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek flimkien. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej min jista' jżomm sħiħ. Jien il-mulej nistenna ruħi f'kelmtu tittama. Tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assisa s-seb flimkien. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej min jista' jżomm sħiħ.
Aktar milli l-assisa sħeb jistenna Izrael il-mulej, għaxant il-mulej jem it-tiba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdil l-Izrael mittijitu kollha flimkien, jekk taħtijiet intati kas mulej min jista' jżomm sħiħ. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba l-Fariżej ma tidħlux fis-saltna ta' smawiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari la toqtolx, mela jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla għal ħoħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħoħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li hu kandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irranġa maħuk u mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għaddek miegħu fit-triq, imma jmurx jagħtik fidej l-imħallef u l-imħallef fidej l-assis u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu hu eżiġenti, jitlob ħafna minna, kliemu kultant jinstema' ibes u diffiċli biex tgħixu. Kieku dal-kliem qal illum smajna llum fl-Evanġelju iltaqa' ma' xi ħadd fi żmienna jgħidlu taf x'għedt taf kemm nies ma jagħtux każ tal-li qed tgħid. Ma nafu li Ġesu xorta illum jirrepetih lilna dal-kliem għax jaf li fl-aħħar mill-aħħar huwa taġid għal ħajja tagħna. Irid l-ewwel nett li aħna nħarsu lejn il-qalb, Alla ma jħares biss lejn dak li jidher minn barra. Għalhekk isemmi anke l-Fariżej x'kienu jagħmlu. Mhix l-azzjoni ta' barra biss imma l-qalb, għax mill-qalb joħroġ it-tajjeb u mill-qalb joħroġ il-ħażin. U lilna iridna li b'sinċerità quddiem Alla narfu l-qalb tagħna fejn hemm l-eruq ta' dak imbagħad li aħna nagħmlu. Hawnhekk jitkellem Ġesu jgħid xi ħaġa ibsa. Jgħid li aħna għandna dejjem inkunu attenti fil-kliem tagħna. Li aħna ma nħallux ir-rabja tagħna tikmandana. Aw isemmi jgħid smajtu x'intqal la toqtolx. Li toqtol ħaġa terribbli. Ma m'hemmx għalfejn toqtol biex tħossok għamilt ħaġa ħażina. U Ġesu jsemmi jekk inti tħalli ir-rabja tikmandak. Jekk inti anki f'qalbek ikollok kontra ħaddieħor, hemmhekk ukoll ħaġa ħażina. U jsemmi wkoll Ġesu l-insulti, t-tajjir, jekk inti bi kliemek tajjar tinsulta lil ħaddieħor,
Mek ukoll hija ħaġa ħażina ħafna. U nafu kemm hija attwali dan li jgħid Ġesu hawnhekk isemmiju ġifa u iblaħ. Mallum tgħid kemm ħafna aktar insulti kbar ikun hemm kultant anki online, social media. Kultant meta taqrom tistħi minflok min qed jiktibhom. Ila li dawn ħirġin mill-qalb imħassra. U li jgħid Ġesu jfakkarna meta inti tinsulta lil xi ħadd. Iktar qed tgħid fuqek innifsek milli fuq min hu l-mira tal-insulti tiegħek. U jfakkarna wkoll Ġesu xi ħaġa importanti ħafna fuq il-bżonn tal-maħfra fil-qalb tagħna u jgħidha bi kliem naqra iktar eżiġenti jgħid jekk inti tkun qed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal li kullum jgħid tieħu sehem fl-Ewkaristija u tiftakar li huk għandu xi ħaġa kontra tiegħek ħalli l-offerta tiegħek hemm u mur l-ewwel irranġa ma' huk u mbagħad tella l-offerta tiegħek. Innutaw. Tiftakar li huk għandu xi ħaġa kontrik. Mhux tiftakar li inti għandek kontra huk jew kontra dak u kontra l-ieħor. Jew li inti għamilt il-ħsara. Imma huk għandu xi ħaġa kontrik. U qed jgħid Ġesu ipprova arranġa anki jekk ġejja minnu. Ipprova għamel ħiltek biex tirranġa s-sitwazzjoni. Jista' jkun ma jirnexxilekx, jista' jkun tipprova jkun għal xejn. Ma l-importanti li tipprova mhux qisu xejn mhu xejn, mhux tibqa' għaddej anki jekk hemm il-ħitan bejnek u bejn ħadd ieħor u inti tibqa' għaddej qisu xejn. Ma tipprova l-inqas tagħmel dan l-isforz. U nindunaw kif il-kliem ta' Ġesu huwa qiebes, huwa diffiċli, imma hu tajnuna kbira għal ħajja tagħna. Għax li toqtok f'Ġesu dan qatt ma jniżżel l-standards ta' kif għandna ngħixu għax in-nies ma jaqblux. Imma jgħinna jagħtina l-qawwa li għandna bżonn narfu li aħna noqsu f'dan u għalhekk kif smajna anki fl-ewwel qari Alla dejjem lest jaħfrinna jekk aħna b'sinċerità nitolbuh maħfra ta' meta noqsu f'dan, imma altru narfu iżbalji tagħna u nitolbu maħfra u altru niġġustifikaw ruħna fil-ħażen tagħna u ngħidu dal-kliem ta' Ġesu impossibbli tgħixu mhuwiex impossibbli. Huwa possibbli bil-qawwa tiegħu. Dan nixtieq li nitolbu fil-quddies għallum, nitolbuh il-qawwa biex ngħixu dan il-kliem tiegħu, il-maħfra meta aħna noqsu billi ngħixu dan il-kliem tiegħu u nitolbuh il-grazzja tas-sinċerità tal-qalb. Nirressu issa talbet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba fil-ħnina tiegħu kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk biex tagħtina l-qawwa ħalli ngħixu l-kelma tiegħek anke meta nħossuha jibsa fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Il-kobor taħnina tiegħek mulej aħfrinna ħtijietna u purifika l-qalb tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għajnuna tiegħek il-morda kollha fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u għejnhom biex iħossu l-għajnuna meħtieġa, ikollhom l-għajnuna meħtieġa fit-tbatija tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tilqa' fiħdanek il-dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna
il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qalmulej minn dejn is-sagrifiċċju għaħti firu glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Biħnina tiegħek mulej għas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek li bih fil-kobor ta' tjubitek oġbok taħfrinna ħtijietna u tatina s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien iroddu lek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġit li għaddi jekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħru kuntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton,
mi għaddejtijek minn għamma jistħoq li mal-ministri tijek kolla. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieба u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament imqaddes tiegħek. Nitolbuk li bis-saħħa tiegħu nitnatfu mid-dnubiet li moddija u niġġeddu ħalli jkollna sem mill-ġid tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u jqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobiet naħarissa minnar tal-infen u ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa għalina la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobiet naħarisla minnar tal-infern
u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubiet meħarisla minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sin Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, l-addaħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Konsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Is-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Is-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema iktar fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet tal-ina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarista minnar tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Ilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teħva. Ilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan t-turufnament il-Ġesu, frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum affrinna dnubitna palma nafru l-minu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżżeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina. Kristu ħniena, Kristu ħnina. mulej ħniena, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu smana. Kristu l-qattal btana, Kristu l-qattal btana. Missier eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spirtu qaddis Alla, Enna lina. Trinita qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xibba ta' xbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. mill-Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. mit-tama, Itlob għalina. l-iżjed safja, Itlob għalina. l-iżjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull imma, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' dosija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. da ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina.
Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Afrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost siqtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe jkun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana grazzja dnina u koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u
Imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti l-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21-241-281 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Ninformawkom ukoll li fuq il-website knisja.mt wieħed jista' jara wkoll il-lista bid-dati ta' fliema parroċċi matul dan ir-Randan se jkunu qed isiru l-eżerċizzi spiritwali. Hemm ukoll l-eżerċizzi li se jsiru online. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Insellmilkom.